Thank you.
Kifl festa bil-kem tkun għaddit. Il-ħidma tam nar għal-fest oħra tkun bdit. Breqqa biħsib attenzjoni dan ix-xogħol flimkien nagħmlu. Dam biex kif fest oħra tassal mill-ġdid. Aktar mis-sena ta' qabel iżid. Spettaklu billi ferraħna sabiex flimkien ingawdu. Hajda u nusmew il-mobiljen buġa u jatta nisbaħa għal-din nar. Sabiex festa kbira namlu xiel għal-din nifar. Għal-bidlu għal-din nifadlu tara it-ħura lina u jgħal-mada. Fontana tannar kolla l-win u l-kwalità dejjem tikber ma' żmien. Kuraġ determin.